Fnedit pjattaforma diġitali ġdida minn Heritage Malta bl-isem ta' e-Museum li tagħti lill-pubbliku aċċess bħal qatt qabel għall kollezzjoni nazzjonali ta' Malta b'eluf ta' artifatti storiċi li issa qed ikunu aċċessibbli online. Il-Ministru għall-Kultura, l-Artijiet u l-Gvern Lokali Owen Bonnici qal li x-xogħol fuq dan il-proġett ilu għaddej aktar minn 4 snin biex aktar minn 3,000 artifatt bil-mużewijiet u kollezzjonijiet ta' riserva ta' Heritage Malta ikunu aċċessibbli online. Il-Museum hija opportunità mill-aqwa li nużaw l-informatika u l-AI sabiex nagħtu lill-pubbliku mhux biss lokali manka dinji aċċess li qabel qatt ma konna ntuh lill-artefatti li għandna f'pajjiżna. Immaġinaw ftit fuq il-museums għandna 3,000 artefatt li ġie skenjat b'mod mill-aktar professjonali sabiex ikun jista' jitgawda minn kulħadd. Il-kollezzjoni tinkludi oġġetti minn Muża, il-Mużew Nazzjonali tal-Arti tal-Komunità, il-Mużew Marittimu ta' Malta u l-Mużew tal-Arkeoloġija ta' Għawdex fost ħafna oħrajn. L-utenti jistgħu jfittxu qalb l-artifatti bl-isem jew bid-data, bil-wirjiet passati jew il-mużew ta' fejn jinżammu u jikkuraw il-kollezzjonijiet personali tagħhom ta' oġġetti favoriti. Noel Zammit, il-kap eżekuttiv ta' Heritage Malta, saħaq li inizjattiva bħal din tkompli ssaħħaħ il-qagħda ta' Heritage Malta bħala aġenzija li tħares dejjem il-qudiem għal aktar innovazzjoni.